Is-sena liturġika li qed ngħixu hija bbażata fuq il-Vanġelu skont San Luqa. Għalhekk din is-sena fil-festa ta' tluħ il-mulej fis-sema, San Luqa għal darbtejn jirrakkontanna din il-ġrajja li tagħlaq b'mod glorjuż il-ħajja ta' Ġesu fuq din l-art. Sejrin nisimgħu silta mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli fl-ewwel qari u l-Vanġelu li jfakkarna l-istess ġrajja. Ġesu jbierek lill-Apostli u jitla' is-sema. Inselmilkom u nistedinkom għal 236 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ftit qed nersqu lejn eluq żmien lejt bil-festa kbira, anzi bis-solennità kbira ta' Pentekoste l-inżul tal-Ispiritu Santu li jagħti bidu għal-ħajja tal-Knisja, imma ġimgħa qabel niċċelebraw din il-festa tluħ il-mulej fis-sema, l-absi, l-ascensjoni, u għal-eluq solenni tal-ħajja ta' Ġesu fuq din l-art. Fil-ktieb tal-Atti, San Luqa jfakkarna li wara l-qawmien minn bejn l-imwiet, Ġesu għamel żmien li fih ifforma lid-dixxipli tiegħu. Ġesu beda jaqgħad u jħejji il-missjoni tal-Knisja tiegħu permezz tal-Apostli li fil-verità kellhom ikomplu il-missjoni tiegħu fuq din l-art f'dak il-mument u matul is-sekli sal-ġurnata tal-lum. Għalhekk għal 40 jum dam jidrilhom u jallimhom fuq is-saltna ta' Alla. Ġesu jikkompleta il-missjoni tat-talim tiegħu. Illi mbagħad kellha tkun sħiħa u ssir ħajja, issir verità, issir realtà fil-ħajja tal-Knisja. Fil-ħajja tal-Knisja li kellha sseħħ bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Mhux ta' bxejn illi Ġesu qabel ma jitla s-sema fil-ktieb tal-Atti almenu San Luqa jgħidilna ħeġġiġhom biex jibqgħu Ġerusalemm biex jilqgħu id-don tal-Missier, id-don tal-Ispiritu Santu illi kellu jikkonsagrom għall-missjoni permezz tal-Ispiritu Santu. Jew inħarsu lejn Kristu, hija l-glorifikazzjoni ta' Kristu li jtemm il-ħajja tiegħu fuq din l-art, li jtemm il-missjoni illi għalija ntbagħat min-naħa tal-Missier għal-fidwa tagħna. Ma l-Apostli inħarsu leħ tila lejn is-sema, b'għaġeb, b'tifħir u b'qima. Imma bħalhom ukoll f'dawn il-ġranet nistennew il-qawwa tremenda tal-Ispiritu Santu li terġa' tikkonsagrana biex skont is-sejħa tagħna inkomplu l-missjoni ta' Ġesu fuq din l-art. Tela l-mulej pajjat ta' ferħu glorja. Ġej l-Ispirtu biex lilna iqaddisna u jagħmilna sinjali tiegħu fid-dinja tal-lum. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.